Ir-ristrutturar li sar mal-kumpanija li kienet mażra mal-ekonomija mhux biss rikod iħalli soluzzjonijiet fit-tul, iżda anke b'mod imminenti. Dan wara ftit tal-jiem ilu biss l-Aġenzija ta' Kreditu Standards and Poor tellet ir-rating tal-Ena Malta. Dan intqal mill-Gazzetta l kulħadd permezz ta' kummenti tal-Professur Joseph Falzon u David Spiteri Gingill. Amministrazzjoni preċedenti kienet lesta tbieħ din il-korporazzjoni għas-somma miżra ta' euro filwaqt li taħt dan il-gvern l Malta irnexxiela saħansitra tagħmel investiment barra minn xtutna. Dan il-gvern ukoll kien proattiv għaliex ħadem bla qiegħda sabiex jitnaqsu b'mod drastiku l-infiċjenzi fl-operat, is-serq tal-elettriku, kontijiet mhux imħallsa u x-xiri ta' żejt fost oħrajn. Fil-kummenti tiegħu id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija Joseph Falzon li kien ukoll parti mill-Kumitat Konsultattiv għax-xiri taż-żejt fi żmien amministrazzjoni preċedenti sqar li fl-aħħar il-korporazzjoni mixja fid-direzzjoni tajba. Il-Professur Falzon fakkar kif li kieku ma kienux għal dawn l-ineffiċenzi l-Ena Malta setet tagħmel ferm aktar profitti. Falzon sqar li dawn l-ineffiċenzi kienu ġej minħabba x-xiri ta' fuel li bieħ taħdem il-power station, l-ammont ta' ħaddiema meta mqabbel max-xogħol li jsir, l-ammont kbir ta' elettriku mitluf u li ma nħarġux kontijiet għalih. Huwa fakkar ukoll fil-miljuni ta' euro f'kontijiet mhux imħallsa. Fl-istess waqt l-eks kap eżekuttiv tal-Ena Malta, David Spiteri Gingill, iddeskriva rating ta' Standards and Poor bħala l-aħbar eċċezzjonali u qal li l-privatizzazzjoni u l-kummerċjalizzazzjoni tal-Ena Malta kien approċċ strateġiku. Huwa sqar ukoll li minn dejjem qabel li pajjiżna jgawdu minn power station li tiġġenera arja aktar nadifa. Spiteri Gingill ikkonkluda billi qal li l-eluq tal-power station tal-Marsa kien strateġija li ħallit riżultati immedjati.